Fid-dinja, mis-sema l-isfel kulħadd għandu par illi jotta liħ. Ma tistax tipponta subajk lejn ħadd ieħor u tajklu indem għax hekk ma jkunx hemm għal xiex ikollok tliet iswaba oħra jippontaw lejk u fuq li ma żbalji li għamlet Rozjan Kutajjar messa titlob skuża għax hekk dak illi għamlet kien tassew taħsara lill-partit mela allura inutli tilab bl-iskużi u l-maħfriet. Sosna dan l-ex-deputat mexxej tal-Labor Joe Brincat fil-ħarġa tal-gazzetta It-Torċa stqarrija illi turi bl-aktar moċċar il-firda illi hemm fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kif kienet jitkellem dwar il-fatt illi fil-waqt illi l-Prim Ministru Roberta Bela ma jridx jitlob skuża lill-Kummissarju għall-Standards minħabba dak li qed jiġi meqjus bħala ksur ta' etika f'reklam tal-Gvern, Bela qed jistenna lil Kutajjar biex tagħmel apoloġija biex idaħħalha lura mal-Partit Laburista. Joe Brincat insista li jittama li l-mexxej tal-Labor għandu raġunijiet sodi għala għandu jibqa' ma jitlobx skuża għaliex inkella iċ-ċirkostanzi jikxfuh bħala alla tat-tafal bniedem superf illi minn għalih ħadd ma jista' għalih. Fl-istess waqt, Bela qed jistenna apoloġija minn Rozjan Kutajjar. Iżda, bħal kulħadd, Brincat staqsa dwar xiex għandha titlob skuża jekk hux dwar il-ħajja sesswali tagħha brabta mal-messaġġi li skambjat man-negozjant Jorgen Fenek jew l-impjeg fantasma mal-ITS. U insista illi jekk dak illi verament għamlet kien taħsara għal-Labor bl-aktar mod ċar Brincat saħaq illi huwa għal xejn issa li titlob skuża jew illi jinħafrela xi dnub. U insista illi jekk wieħed jipponta subajh lejn ħadd ieħor ikollu tliet iswaba jippontaw lejh. Dan b'referenza ċara għal Roberta Bela. Fl-istess jum fil-Gazzetta Malta Today jingħad li d-deputat indipendenti Rozjan Kutajjar kienet irrabjata ferm b'din il-U-turn ta' Bela fejn talaba titlob skuża b'membri fil-kabinett ta' Bela ma kienux qed jistennew dan it-tip ta' diskors mingħand il-Prim Ministru. Fil-ħarjiem, Met News staqsa lill-Ministri Rodrik Galdes u lil Owen Bonnici dwar xiex għandha tiskuża ruħha Kutajjar iżda it-tnejn li huma ma kinux jafu x'se jaqbdu iwieġbu.